Waqt dialogu fiż-Żejtun, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li gvern ġdid nazzjonalista se jara li aktar nies ikollhom aktar flus fil-but. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li huwa gbur li llum il-Partit Nazzjonalista għandu grupp parlamentari li huwa mibni fuq persuni ta' esperjenza twila u anke persuni ġodda li flimkien ħolqu diskussjonijiet maturi sabiex jinbuttaw policies li qal anke mill-Oppożizzjoni diġà qegħdin jagħmlu d-differenza. Fl-4 snin li ilu kap tal-Oppożizzjoni, Bernard Grech qal li l-partit ħadem għas-sewwa tas-soċjetà bħalma għamel fil-ġlieda sabiex il-pajjiż ikollu inkjesta pubblika dwar il-każ ta' Jean Paul Sofia. Tkellem ukoll dwar l-abort u qal li minkejja li mhux kulħadd jaqbel mal-opinjoni tal-Partit Nazzjonalista għall-inqas jaf fejn qiegħed. Qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li sabiex tiġi protetta s-saħħa tal-omm ma jimx għalfejn tinqatel tarbija. Dwar l-inkjesta ta' Vitals qal li l-Gvern għadu sal-lum jagħmel minn kollox sabiex flus il-poplu ma jirġgħux lura għand il-poplu. Qal li llum kulħadd qiegħed jitkellem fuq mudell ekonomiku u soċjali ġdid saħansitra l-Kamra tal-Kummerċ. Qal li l-Partit Nazzjonalista jipproponi ekonomija li l-pajjiż verament għandu bżonn. Qal li mhux biżżejjed li l-ekonomija tal-pajjiż timxi l quddiem u ftit nies jaqilgħu aktar. Qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li ħafna nies jaqilgħu aktar u kulħadd ikun jista' jduq minn ekonomija ta' pajjiż li mixi l quddiem mingħajr ħadd ma jaqa' lura. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista li nkaqqat ta' miżuri marbutin mat-taxxa illi qala għandhom lan li jħallu aktar flus fil-bwiet ta' kulħadd. Sema fost oħrajn li jiżdieda l-għoli tal-ħajja l-kola ma tibqax tiġi ntaxxata illi titnaqqas l-income tax għal kull min ħallasa illi jingħataw tax credits lis self-employed u lis-settur privat sabiex jagħmlu tajjeb għall-kola illi tonqos il-parent rate tal-ġenituri sabiex il-ġenituri jħallsu anqas income tax u bekk igawdu wkoll ulied. Għalli Gvern Nazzjonalista japplika rata preferenzjali ta' taxxa l-ġenituri sakemm it-tfal idumu jistudjaw indipendentament mill-età ta' tfal. Għalli bekk il-ġenituri jħallsu inqas taxxa waqt li t-tfal ikunu qed jistudjaw u l-capping tal-età jitneħħa sabiex jiżdiedu s-snin illi matulhom iħallsu anqas income tax.